Iż-żbir tal-palma s-sajd daqshekk se jibqa' jsir mis-sajjieda, hekk kif se jibda jsir mill-Gvern. Ħabbar dan is-Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet tal-Annimali, Bidja u Sajd Clint Camilleri waqt laqa ma' diversi sajjieda fl-Ammieri fil-ftuħ tal-istaġun tas-sajd tal-Lampuki kmieni il-ħamis filgħodu. Bħalissa anke wara laqat li kellna mal-kooperattivi, dis-sena l-Gvern daħal għal dina biex ngħidlek l-isfida sabiex naqtaw il-palmi madwar Malta u Għawdex f'postijiet pubbliċi u naraw li jitqassam b'mod eku bejn is-sajjieda. Is-Segretarju Parlamentari Camilleri qal li l-Gvern se jieħu l-proċess ta' żbir f'idejh għal diversi raġunijiet, fosthom biex jibda jsir minn ħaddiema professjonali tal-ILC b'mod galbus. Raġuni oħra hija li issa il-palm se jitqassam minn is-sajjieda b'mod ekwu u mhux kif kien jiġri fil-modi meta sajjieda jiżbru ħafna u oħrajn jibqgħu b'xejn. Qabel is-sajjieda kienu jagħmlu l-arranġamenti tagħhom bil-konsegwenza li jista' jkun hemm ħsarat fis-siġar tal-palm kif ukoll ma jservix il-palm għal kulħadd id-darba qegħdin naraw li il-palm jinqata' kif suppost mid-Dipartiment tal-Agrikoltura u jitqasam b'mod ekwu sabiex ikun jistgħu biex ngħidu hekk jiddubbaw is-sajjieda kollha. Sajjieda li kienu preżenti għall-laqgħa mas-Segretarju Parlamentari esprimew is-sodisfazzjon tagħhom għal din l-aħbar li se tippermetti li jwettqu xogħolhom aħjar. Fost dawn Franz Karabott sajjied minn Marsa Xlokk. Le, sistema tajba, ħafna tajba, anzi, il-Ministru qed jgħinu hekk. Żmien li għandna naqa' kontrejna wasalna biex nibdew u għadna naqa' lura fix-xogħol, imma konvent li ħajamlu minn kollox biex jaqdewni. Franz spjega li mingħajr il-weraq tal-palm huwa diffiċli ferm għas-sajjieda li jagħmlu xogħolhom, hekk kif dan huwa parti integrali mis-sajd tal-Lampuki. Dan hekk kif il-werqa tal-palma titpoġġa taħt iċ-ċima biex il-lampuka tkun tista' tinqabad u tinżamm.